Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar kif fit-tmiem din il-ġimgħa għall-ewwel darba se jsir il-ħlas tal-allowance speċjali għall-familji. Minn dan il-benefiċċju ġdid se jgawdu minnu 9,600 familja u 10,400 student b'investiment totali ta' 5.2 miljun euro. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet fil-Junior College fl-Imsida li preżenti għaliha mal-Prim Ministru kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u l-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon. Dan il-benefiċċju il-ġdid se jfisser 500 euro kull sena għal 3 snin, total ta' 1,500 euro għal kull student li jkompli jistudja f'istituzzjonijiet postsekondari u terzjari. Il-Prim Ministru tenna li permezz ta' din il-miżura qed titwettaq weda elettorali mill-programm tal-Gvern Malta Flimkien. Dr. Abela fisser kif din miżura li tgħin lill-familji kollha, iżda miżura li tasal aktar għand il-familji fil-klassi medja. Sostna li din miżura li trid tidħol fit-tessut soċjali ta' pajjiżna bħalma daħlu miżuri benefiċjarji oħrajn bħal Child Care B'xejn u Children's Allowance lura fi żmien. Is-sinjal tal-Gvern hemmhekk huwa wieħed ċar. Investu fl-edukazzjoni ta' wliedkom u l-Gvern se jkun qiegħed warajkom. Aħna nemmnu fit-tisħiħ tal-edukazzjoni f'pajjiżna u dan tagħmlu billi twettaq miżuri li jkunu konkreti. Il-Prim Ministru saħaq kif l-edukazzjoni tibqa' ċafetta biex aktar persuni jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Dr. Abela saħaq kif il-Gvern irid jibqa' ta' spalla għal familji fl-ewwel part tal-kors tal-vjaġġ edukattiv postsekondarju u fisser din il-miżura bħala qotja estiża ta' Children's Allowance. Hawnhekk il-Prim Ministru semma wkoll kif l-istudenti li jkomplu jistudjaw igawdu wkoll minn żieda fl-istipendju. Hemm opportunitajiet enormi. Is-setturi ekonomiċi diversi l għandu dan il-pajjiż qed joħloq opportunitajiet li huma kbar u għalhekk sta għalina li nipprovdu liż-żgħażagħ tagħna l-għodda kollha biex dak l-opportunitajiet ikunu jistgħu jaħtfuhom, sta żgħażagħ ukoll imbagħad illi dak l-opportunitajiet effettivament jaħtfuhom. Minħa tiegħu il-Ministru Falzon għalli tħabbira tal-lum iħolq oħra minn katina twila ta' miżuri soċjali li tikomplu ikunu ta' sosten b'saħħtu għall-familji tagħna. Nagħtu fakultà il-dak illi jkun illi jilħaq il-potenzjal tiegħu. Ma jfissirx illi se nagħmlu il-kulħadd l-istess. Għal-ħares ikun dak lan tagħna. Imma kemm importanti li jekk xi ħadd kapaċi jitla' 10 tarġiet, jitlagħhom l-10. Il-Ministru Grima tkellem dwar l-għajnuna tingħataw l-istudenti u l-familji tagħhom fi żmien delikat meta jkunu qegħdin jieħdu l-edukazzjoni tagħhom li l-pedament għall-futur mhux biss tagħhom imma wkoll tal-pajjiż b'mod ġenerali. Hija konferma oħra ta' dik li hija l-viżjoni tagħna s-settur edukattiv. Settur edukattiv illi jrid iħares lejn dak li huwa l-iżvilupp sħiħ ta' tfal tagħna. U dan jidħol eżatt, jinkwadra eżatt f'dik li hija l-istrateġija nazzjonali għall-edukazzjoni.